Wara diversi xhur ta' negozjati ma' relazzjonijiet industrijali fih dan is-servizz pubbliku, Malta Library se jkollha struttura ġdida u komprensiva ta' salarji għal perjodu 2025 sal-2028 li għandha lan li tirrikonoxxi u tippremja d-dedikazzjoni u l-mertu tal-impjegati tagħha. L-iffirmar tal-ftehim ġie presedut mill-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici. Il-bidliet ewlenin f'din l-istruttura l-ġdida se jinkludu żieda fil-paga bażika u introduzzjoni ta' allowances ġodda. Il-Ministru Bonnici tenna li l-iskop mhuwiex biss wieħed finanzjarju, dan ifittex ukoll li jipprovdi gwida ċara dwar il-kundizzjonijiet tax-xogħol blan li jservi bħala aspirazzjoni għall-impjegati futuri. Aħna bħala pajjiż aħna nistgħu niftaħru illi s-self tal-kotba mill-libreriji tagħna qed ikompli jikber u jiżdied. U dan huwa mertu wkoll tal-ħaddiema li hemm fl-aġenzija responsabbli mill-libreriji li jagħtu dan ix-xogħol u din il-ħidma b'mod tajjeb ħafna. Cheryl Falzon, il-Librar Nazzjonali u Kap Eżekuttiv ta' Malta Libraries, stqarret li din l-inizjattiva għandha wkoll lan li tispira tim motivat, impenjat u b'livell għoli ta' prestazzjoni, iddedikat li jaqdi il-pubbliku b'eċċellenza.